Mhuwiex aċċettabbli li deputat tal-Gvern jivvota mal-Oppożizzjoni. Ek sostna l-wieb tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Agius f'intervista li saretlu mill-lecturer fl-Università ta' Malta u opinjonista Andrew Azzopardi. David Agius, l-istess bħal mamel il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem dwar il-konsegwenzi li rridu jiffaċċjaw id-deputati Jeffrey Policin Orlando Franco De Bono li votaw favur mozzjoni tal-Oppożizzjoni kif ukoll Jasmine Mulliet li jastjena. Il-wieb nazzjonalista dubita mill-motivazzjoni ta' dawn id-deputati u qalli spera li l-motivazzjoni tagħhom kienet waħda ġenwina. Iżda saħaq li tkunx tkun il-motivazzjoni kull deputat għandu joqta' d-direzzjoni tiegħu għaliex fi kliemu hekk kienet hi u trid tibqa' tkun il-prassi. Qal li fil-waqt li Franco De Bono kien infurmah kif kien se jivvota fil-mozzjoni dwar Karm f'Sud Bonnici, Jeffrey Policin Orlando u Jasmine Mulliet ma qalulu xejn dwar l-intenzjonijiet tagħhom qabel il-vot kontra Richard Kakia Caruana. Fl-intervista Agius saħaq fuq il-lealtà u kif hu jemmen li deputat waħdu hu importanti iżda mhu qatt aktar importanti mill-kollettiv. Il-wieb nazzjonalista tkellem ukoll dwar kif min imexxi irid jagħti l-importanza tovuta lil kulħadd, iżda min jitmexxa irid jifhem li ċertu deċiżjonijiet li jittieħdu minn min imexxi irridu jiġu aċċettati. Fi kliemu huwa redikolu li internament hemm min qed jiddubita mit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi, dan għaliex skont David Agius, Gonzi għandu preżenza b'saħħitha u rispett internazzjonalment.